Kienet ċelebrazzjoni mill-isbaħ għall-familja kollha dik li kien hemm fi Pjazza Kastilja. Il-folla nġabret minn kmieni u ddiskutiet ir-raġunijiet għaliex qegħdin hemm, fost oħrajn mal-mikrofonu ta' One News. Il-ħaddiem qiegħed fuq wiċċ l-idejn mal-gvern. Il-gvern jirrispetta lill-ħaddiem, għandna gvern li jħobbu lill-ħaddiem, għandna gvern li l-ħaddiem għalih jiġi qabel kollox. Sinifikat fija meta wieħed jara u javalwa ir-riżultati ta' gvern immexxi minn Joseph Muscat. Għal daqstant inħoss li jien proud bis-sitwazzjoni preżenti u bir-riżultati li qegħdin jinkisbu. Għalija jfisser li l-Gvern Laburista għamel ħafna ġid il-ħaddiema u l-żgħażagħ li għadhom qegħdin jitilgħu għax-xogħol u għall-fqar u għall-anzjani. Dal-jum għandu sinifikat tajjeb għax jum il-ħaddiem li id-nies irridu joħorġu, l-ħaddiema irridu joħorġu u jesprimu ta' 3 snin ta' gvern Laburista li sejjer il-qoddim tajjeb ħafna u ngawdu l-frott li qed itina. Dak li qed taraw warajja huwa l-vapur tal-Gozo Channel li l-Partit Laburista kera sabiex dawk l-awċin li xtaqgħu jattendu għaċ-ċelebrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju fil-Belt Valletta ikunu jistgħu jagħmlu dan. Fil-fatt il-vapur daħal f'post li mhux soltu jidħol fil-waterfront tal-Belt Valletta biex minn hemm l-awċin irħewla lejn Pjazza Kastilja. Is-sentiment tal-awċin kien ukoll pożittiv għall-aħħar. Hekk kif il-gvern ħaħsib li jimbotta l-qudiem lill-Għawdex. Il-ħaddiem Għawdex se tigwadanja ħafna minn proġetti u minn affarijiet tax-xogħol. Minn Għawdex iktar kellna niġu biħġarna għax l-investiment kbir li sar ġewwa Għawdex ġa dawn 3 snin li l-Gvern Laburista ħaġa tal-għaġeb. Saqs ir-restoranti ta' Xlendi u ta' Marsalfon kulħadd jgħidlek illi baqa' għaddej bix-xogħol sajf u xitwa. Dan gvern tal-ħaddiem u niġu biex nikkoraġġixxu lil Malta biex tmur quddiem iżjed milli sejra. Niċċelebraw isna il-frott li qed jagħmel u nħarsu l-qoddim naħdmu iktar konna iktar ġejta. In-nies fil-Belt Valletta imlit Pjazza Kastilja u ż-żoni tal-madwar, tant li ma kienx faċli biex wieħed imur minn naħa l-oħra tal-pjazza. Aħna għaddejjin in-nies smajnihom jitkellmu wkoll dwar id-differenza. Jiena niftakar li batejna taħt il-Gvern Nazzjonalista għaliex aħna konna fqar u illum il-fqar qiegħed jiftakar fihom ħafna u ta' dan jiena veru napprezza li qiegħed jagħmel. Illum il-problema mhux biex issib ix-xogħol jiġilu warajk. Allura jum il-ħaddiem qed tifhem kważi mhux bħal qabel konna nitħabtu biex insibu xogħol. Pereżempju jiena meta kont naħdem qabel ma kellek xejn. Mbattal għal-Partit Laburista u s-servizzi soċjali dejjem iktar tjiebu. Taħda l-gvern iktar issaħħew u żgur illi bħal dal-gvern ma jkun hawn qatt.